F'attività organizzata mill-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li s-soċjetà ma tistax timxi l-qudiem jekk in-nisa ma jingħatawx spazju akbar fit-teħid tad-deċiżjonijiet u fil-ħajja pubblika. Dr. Borg qal li minkejja l-progress li sar f'diversi oqsma għad hemm sfidi importanti li affettwaw lil ħafna nisa f'pajjiżna. Qal li l-pajjiż għandu jippromovi iktar lill-atleti nisa u lin-nisa b'diżabilità ikunu parteċipi f'diskussjonijiet li għajnuhom jimxu l-qoddim. Il-kap nazzjonalista qal li hi pożittiva li l-Parlament qed jiddiskuti r-riforma fil-qorti tal-familja, iżda qal li kien hemm lok li din tkun iktar ambizzjuża fosthom li l-qorti tal-familja ma tuħux fit-tul biex tieħu d-deċiżjonijiet. Dwar il-medjazzjoni qal li ġieli din iddum sena u żmien itwal meta jkun hemm it-tfal. Dwar il-manteniment qal li dan għandu joħroġ skont il-liġi. Dwar il-vjolenza domestika semma li mara minn kull erba' tiġi affettwata minn vjolenza u qal li hemm bżonn li mill-aspett edukattiv tkun malma d-dinjità u rispett reċiproku bejn il-mara u r-raġel. Il-kap nazzjonalista Alex Borg kompla jgħid li n-nisa mhux kliem fieraħ iridu imma azzjoni. Qal li l-Partit Nazzjonalista mhux biss f'Jum il-Mara imma s-sena kollha irressaq proposti biex jaħdem għall-ugwaljanza. Kompla jgħid li n-nisa għandhom aspirazzjonijiet kbar imma mhux dejjem il-pajjiż jgħinhom jilqu dawn l-aspirazzjonijiet. Għalli bħala Partit Nazzjonalista u gburi li mara li ħarġet miħdanu illum il-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista diġà ressaq diversi proposti biex jindirizza dawn l-isfidi fosthom miżuri aktar b'saħħithom kontra l-vjolenza domestika, abbozz ta' liġi privat kontra l-fastidju sesswali fuq il-post tax-xogħol li qal li għadu fuq l-ixkaffa u inizjattivi biex jitjieb il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja tal-familja. U qal ukoll li hemm bżonn ta' aktar appoġġ għal familji li jrabbu tfal u enfasizza l-importanza ta' miżuri bħal l-estensjoni tal-maternity u l-parental leave biex il-familji jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Qal li l-oppożizzjoni fil-ġimgħat li ġejjin se tkompli toħroġ il-proposti tagħha ta' fejn trid tieħu lill-pajjiż biex il-ħaddiema u l-familji jgħixu ħajja ta' kwalità. Fil-bidu tal-attività, Dr. Borg sellem ukoll lil Maltin li ritornaw pajjiżna fl-aħħar sigħat u ringrazzja lill gvern għall-għajnuna li ngħatat biex dawn setgħu jerġgħu jingħaqdu mal-familji tagħhom. Għalli l-Partit Nazzjonalista għamel kuntatt ukoll ma' Maltin li kienu maqbuda fuq cruise liner u li qed isegwi dak li qed iseħħ mill-aspett globali.